Rakkonti, mużika, stejjer osra miktubin fuq kartolini normalment nibatu lil xi qraba li jgħixu barra mill-pajjiż. Sibna dan kollu meta f'teatru antik fil-Gżira żorna tnedija tal-pubblikazzjoni ġdida tal-programm Taħżiż. Taħżiż twilet mill-laqda tal-Malti fl-Università bejn grupp ta' studenti li kellhom l-imħabba għall-kitba u l-istejjer komuni u rridu jagħtu l-opportunità lil sħabhom jippubblikaw. Hawnhekk tkellimna ma' Kit Azzoppardi, segretarju tal-Laqda tal-Malti, li spjega kif ir-raba' edizzjoni ta' Taħżiż kienet kemm xejn iktar speċjali minħabba l-appoġġ li sabu mill-Aġenzija Żgħażagħ. Qal ukoll li din is-sena l-pubblikazzjoni kemm xejn mhux tas-soltu. Din is-sena sperimentajna bil-pubblikazzjoni billi qed nippreżentaw postcards li jistgħu jinqraw f'liema ordni rridu, dak li jkun jista' jenka ipinġi fuqhom, iħażżes fuqhom. Allura qed nisfidaw din l-idea ta' x'inhi pubblikazzjoni wkoll. Azzoppardi qal li l-idea tal-postcards ġiet mill-fatt li l-5 studenti li fasslu l-programm ta' din is-sena rridu li l-kittieb u anke l-qarrej jesperimenta bil-mod kif jikteb u jaqra. Bil-postcards il-qarrej jista' jagħżel li ma jaqrax b'mod kronoloġiku u l-kittieb ikollu l-opportunità li joħroġ sal-inqas ħsieb tiegħu mill-pinna. Staqsejnieh ukoll x'inhu l-ingredjent importanti għal dan it-tip ta' programm. Interess. F'dan il-programm partikolari ma nfittxux li dak li jkun tajjeb fl-ortografija, ġifieri l-spelling. Li nfittxu huwa interess, impenn favur il-kitba, dak li jkun lest li esperimenta. Infatti illum stess fit-tnedija ħankunu niftħu s-sejħa l-edizzjoni li jmiss, il-5 edizzjoni. Kellu wkoll dan il-messaġġ għal min għandu mħabba ġenwina lejn il-kitba imma qatt ma sab l-opportunità. Imma kemm il-programm kif qed ikun hemm dak li jkun li jagħmel l-ewwel pass, oventwalment jasal ħafna iktar milli jaħseb fil-bidunet. Waqt it-tnedija tkellmet Mirjam Toma, kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ, li qalet li programmi ta' dawn it-tip jgħinu l-kreattività taż-żgħażagħ u biex isibu lilhom infushom u li kien ta' pjaċir għaliha li tara frott l-imħabba ta' dawn iż-żgħażagħ jissarraf b'mod tajjeb. Is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus qal li għandna nibqgħu napprezzaw ħidmet żgħażagħ bħal dawn li meta jaħdmu flimkien joħolqu tifkiriet li jservu ta' ġid biss.